Il-Park tas-Salina l-aktar minn 120,000 viżitatur biex igawdu l-atmosfera festiva fl-istess ħin jitalmu aktar dwar l-ambjent u s-sostenibilità b'mod interattiv u divertenti fil-Christmas in the Park ta' din is-sena li sar bejn it-8 u 22 ta' Deċembru. Din is-sena il-park ra aktar attivitajiet u attrazzjonijiet għal dan iż-żmien festiv minn snin oħrajn, fosthom ix-xena tan-nattività u l-Grotta ta' Santa Claus, kif ukoll diversi prestazzjonijiet minn artisti lokali, balet u korijiet ta' tfal. Dan il-vilaġġ tal-miliet, organizzat mill-Ministeru għall-Ambjent u l-Enerġija, bis-sem ta' diversi entitajiet fiħdanu, ra l-park jinbidel. L-attrazzjoni ewlenija jkun il-passaġġ imdawwal fejn il-viżitaturi setgħu jesploraw u jisimgħu informazzjoni dwar ħlejjaq fil-periklu ta' estinzjoni, b'mod immersiv jew interattiv. Minn barra hekk, il-viżitaturi kellhom ukoll l-opportunità li jagħmlu crafts sostenibbli, jesploraw serra u labirint filwaqt li jipparteċipaw f'logħob edukattiv ieħor. Miż-żgħar sa akbar talmu aktar dwar l-ambjent u s-sostenibilità b'attivitajiet interattivi u stends ta' informazzjoni mid-Dipartiment tal-Iżvilupp Sostenibbli, Saving Our Blue, Ambjent Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, Circular Economy Malta, l-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma, Project Green, WasteServed u l-Kooperazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. L-uffiċjali mill-kampanja Saving Our Blue kienu preżenti bil-mobile unit fejn dawk li attendaw setgħu esperjenzaw ir-realtà virtwali u jżuru żori marittimi protetti bħal filfla u l-fdalijiet tat-tieqa ta' dwejra. Dwar dan kollu, il-Ministru responsabbli Mirjam Dalli qalet kif l-impenn li jinħolqu jinżammu spazju ħodor ta' kwalità li jkunu aċċessibbli għal kulħadd se jibqa' waqt li l-attivitajiet bħal Christmas in the Park huma wkoll importanti peress li jlaqqgħu lin-nies flimkien biex iqattaw ħin ta' kwalità mal-familja tagħhom waqt li jitalmu aktar dwar is-sostenibilità. Finalment ħeġġet lil kulħadd biex jagħmel użu jgawdu mill-ispazju ħodor madwar il-gżejjer tagħna.